Preżentament hemm żewġ abbozzi ta' liġi mill-Parlament li jagħtu aktar seta' u trasparenza lill-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA. Paula Axiak, uffiċjal tal-Awtorità, spjegat dwar l-abbozz 201 illi għadda għat-tieni qari fil-Parlament il-ġimgħa li għaddiet. F'każ ta' dannu ambjentali, l-Awtorità se tkun tista' toħroġ ordni ta' emerġenza li hija executable mill-ewwel. Jiġifieri m'hemmx għalfejn li nistennew it-trapass ta' 15-il ġurnata biex l-Awtorità tkun tista' tieħu direct action. Fil-Parlament, meta kienet jiġi diskuss wieħed mill-abbozzi fuq l-operat tal-ERA, il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia qal li l-liġi l-ġdida se ssaħħaħ il-governanza u t-trasparenza. Flimkien mal-BORG tal-ERA ser ikun hemm kummissjoni li tisma' u tiddeċiedi fuq permessi marbuta mal-ambjent. Intant fl-abbozz 221 li ser kun qed jitressaq għat-tieni qari ser tingħata aktar parteċipazzjoni lil pubbliku f'deċiżjonijiet li tieħu l-ERA. Bil-proposta l-ġdida, persuna se tkun tista' tirreġistra l-interess tagħha fil-bidu tal-proċess, tkun tista' segwi l-proċess kollu, tagħmel ir-rappreżentazzjonijiet u mbagħad tkun preżenti wkoll anki dakinhar li jittieħed il-vot fil-pubbliku. B'dik l-intervent tal-pubbliku mbagħad tista' ħajatiha saħħa biex ikollha l-interess ġuridiku biex tappella quddiem it-tribunal. L-uffiċjal tal-ERA Paula Axiak żiedet tgħid li meta jidħlu fis-seħħ il-liġijiet mistennija tiżdied l-effiċjenza. L-abbozz qiegħed ukoll jipproponi li jkun hemm kummissjoni tal-ambjent li tkun delegata il-poter mill-Bord biex tiddeċiedi f'ismu ċerta tip ta' applikazzjonijiet li jkunu ta' portata inqas minn dawk li jiddeċiedi l-Bord.